Il-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, ħabbret li l-ballu tal-qamar ta' Wissu din is-sena se jsir fit-tieni sib tax-xahar, jiġifieri fid-9 ta' Wissu. Dan l-avveniment li ilu l-20 ta' snin fil-kalendarju annwali isir fil-Palazz tal-Verdara, bil-President istiedel il-pubbliku in ġenerali jattendi għalih waqt li jgħin lil minu batut. Fil-kummenti tagħha l-President għaddiet messaġġ lill-pubbliku fejn qalet: Dan l-iskop tiegħu huwa wieħed biex inżidu il-fondi tal-Malta Community Trust Fund ħalli nkunu nistgħu ngħinu. U jiena ser nirrepeti l-appell għall-għajnuna għaliex anke l-ispejjeż biex nagħtu kura, anke l-ispejjeż fejn ikun hemm tama ta' sejqan din nippruvaw illi dak li jkun ifieq dawn żdiedu u żdiedu ħafna. Il-Markeżin Daniel De Petri Tessaferrata, ċemen tal-Kumitat Organizzattiv tal-Ballu, spjega kif l-edizzjoni din is-sena se jkollha sorpriża għall pubbliku. Il-biljetti jinsabu għal beħ u jistgħu jinkisbu direttament minn fuq is-sit augustmoonball.com.